Fil-fatt tawna karta biex niffirmawha. Issa inti fl-opinjoni tiegħek tixtieq li t-tfal tiegħek Nixtieq li jitalmu imma li r-reliġjon ma jinqatax. Huwa suġġett ieħor. Le, jiena ma naqbilx għax jiena tiegħi aħna reliġjużi u naqbel li konna reliġjon. Għal minnu ħadd ieħor jażelu jiddeċidihom, ma jiena niddeċidi jiena għalija jkun ir-reliġjon. Naqbel li kollhom l-għażla. jażlu ma tkun fil-rejn it-tfal. Ejva. Għax reliġjon għandhom il-miżew ukoll. U qed ikollhom ħafna tfal. Fimni, naqbel mal-etika tax, naħseb l-importanti hu. Taħseb li għandu jiqpa r-reliġjoni ġifieri. U żgur li jiqpa r-reliġjoni, jiena qiegħed ġo pajjiż Kattoliku għandu jiqpa l xiex le. Dalli kieku jiena mmur pajjiż ieħor li għandu reliġjon xini, naċċetta r-reliġjon tagħhom hu. Jiena nżomm ir-reliġjon tiegħu ħadd ieħor iżomm tiegħu. Għandhom biżżejjed jiena reliġjoni morru l-mużew fil-għaxija u xek darbtej fil-ġimgħa. Naħseb importanti jew iktar. Jom flok ir-reliġjon nistudjaw xi suġġett daqsxejn iktar għad-data tal-ġurnata tal-lum. Dependi x-reliġjoni ħadnu. Naħseb dawk li mhux kattoliċi servi ta' ġid. Għal kulħadd servi ta' ġid, però jekk nimxu mas-sillabu hemm ir-reliġjon għall-oħrajn imbagħad ġi żviluppat ta' suġġett. Għax aħna fi żmien ma kenniex dat talimu, illum ma ħafna talimu. Jien naqbel magħha. Naħseb li tnejn huma importanti. Bħala jiena Kristjana naqbel li jkun hemm is-suġġett tar-reliġjon fil-klassijiet. Imma l-etika toġobni wkoll għax xi ħaġa tajba li tfal jitalmuha minn età żgħira. Ma naqbilx li għandhom jażlu jew wieħed jew ieħor, ifhimni, naqbel li għandhom jintażlu li jistudjaw it-tnejn, jaraw it-tnejn. Għax it-tnejn huma importanti fil-ħajja u x'hekk, jiġifieri. Ejwa, li jkun hemm l-għażla, kulħadd għandu d-deċiżjoni tiegħu, x'hekk.